Dėrsi dėlė visiemo, maralyms ašėmš, bet amar dacht vičrėja. O koruna tad ašilkėjoma fūrasa. Mus reverendo celebrant, don Raimondo, u pensara de voti da Santa Maria. Fil-ħari tal-Apokalissi nsibu der sinjal kbir fis-sema. Illi għalkemm intelligenza limitata tagħna nistgħu nimmaġinaw ħafna affarijiet fiċ-ċoħod tagħna l-bnedmin m'aħniex kapaċi nifhmu dak li Alla jagħmel magħna. Bħal ma ħabsi fi żminijiet it-tortura meta joħroġ mid-dalb mid-tlaqam taċ-ċella għad-dar tal-libertà. Kien jintegra ruħu fis-soċjetà bil-mod il-mod. Bħal ma l-għadnas diffikultà jrid jiġi mdaħħa fil-kamra tan-nifs biex jerġa' lura normal bil-mod il-mod, hekk kalla biex wassalna nifku t-triqat tiegħu rrid iwassalna permezz ta' sinjali. U naraw x'huma dawn is-sinjali li jsibhom fis-skrittura. Il-ħamiema kien jilsa fil-fera ta' żebbu fejn kull ħara kienet is-sinjal illi tullu fin temp. Is-siġra tagħha fuq il-Muntanja Sinai kienet is-sinjal ta' post qaddis li minna Alla kellem il-Mosè. Il-ħatar f'idejn Mosè kien sinjal ħaj li juri li dak li kien qed jagħmel huwa mandat minn Alla nnifsu. Is-sifa ħelwa li ħass il-profeta Eliżew fil-waqt li kien fuq il-Muntanja kienet sinjal tal-preżenza tal-Alla. Il-kewba tibdi fil-tfan kienet is-sinjal lill-ġnus li tgħiret is-sultan tal-Lut il-Messija. Għad-domanda ta' tixxibli ta' Ġwanni jekk hu il-Messija jew le. Ġesu jiġeb. Morru għadu lil Ġwanni l-aħbar ta' dak illi rajtu u smajtu. Il-mirakli kienu sinjali tal-missjoni tiegħu. Għall-oġġezzjoni ta' kittieba jekk kellux is-seta li jaffrednu bih, Ġesu jagħti sinjal billi qal lill-mifluġ qum u imxi. U l-akbar sinjal illi Alla tal il-poplu tiegħu kien dak li talab il-poplu stess. Mallem irridu sinjal minne. U Ġesu jweġibhom nisel ħażin u żieni jitlob sinjal, imma ma jingħatat l-ebda sinjal li f'dak is-sinjal ta' Ġona l-Profeta. Illi bħalma Ġona dam tliet ijiem u tliet ijiem sab il-ħuda hekk kien hu min il-bniedem fih tal-art tliet ijiem u tliet ijiem. Kullum ħuti, meta insibu ruħna qudiem lill-Santa Sabiħa ta' Santa Marija, ma nħoss li Ġesù se jkun dannana bħal nisel ħażin u fidil. Għaliex ma konniex aħna li tlawna dan is-sinjal kbir li hawn f'din il-Knisja, imma kien hu illi ppreżentawhulna. Marija fis-sema li jibsa x-xemx hija sinjal ta' dak li Alla jista' jagħmel mal-kreaturi tiegħu, anzi ta' dak illi hu għamel ta' bil-ħabb ma' Marija. Infatti, l-assunzjoni id-dum tagħha fis-sema hija prova għall-perfezzjoni ta' Marija. U din sara ta' din il-parroċċa mill-imqabba meta nidħol u nibda dan it-tempju nibni b'ġebna Maltija maħsub infassar bil-ħila u d-dehn ta' missieriedna ninnutaw il-perfezzjoni artistika tiegħu. U ma rridux ninsew li dan it-tempju telab tifħiru glorja lill-Alla
al dat li jalla għamil maħna per mezz Samarija. Li fi klima għale għax il-setani għamil miħaj u jieġbana. Marija fil-mara imsemmija f'Apokalissi u deskritta bħala l-Ibs għax-xemx hekk ukoll mill-istess qtib japplikaw tajjeb għaliha il-kelmiet magħżula bħax-xemx. Fost il-kreaturi kollha ix-xemx tan il-kobor tal-mulej għax hi hija l-iżjed qawwija, l-iżjed sabiħa. Iblibsa allegorikament il-Marija biex kun tassew akbar ofra ta' jdejn għalli. Marija hija sinjal tal-kobor tagħha. Ngħidu dan għaliex kuti għax il-mara għandha żewġ triqat, xtażel, u kull waħda minnhom tista' tkun l-ornament tagħha. Dawn huma il-verġinità u l-maternità. Imma waħda teskludi lill-oħra. X'irid ngħid dan ifisser li bħalma jekk fuq is-siġra hemm il-fjura mela ngħid li m'hemmx frotta. U jekk hemm il-frotta mela spiċċat il-fjura. Imma l-Omna Marija biss saret eċċezzjoni li tkun omm u tibqa' verġi. U dan il-privileġġ kbir juri l-kobor tagħha ma' Marija. Wieħed mill-qabbiżin kbar li jitkellem dwar il-Madonna, San Bernardo, poġġa dan il-privileġġ bħala l-argument tal-assunzjoni u l-mur jirraġuna u jgħid jekk irrid infaħħar il-verġnità ta' Marija, insib li hemm verġni oħrajn. Jekk irrid infaħħar l-umiltà tagħha, insib ukoll. Għalkemm ftit li fuq it-tagħlim ta' Ġesù hemm nies ta' qalbilwa umli f'ħaġa waħda, Marija beqgħet unika li tkun omm verġni. Xebba li ma setax ikollha iben jekk mhux Alla. Bniedem li kien Alla li ma setax ikollu omm jekk mhux verġni. U għalhekk qed li hija bniedem bħalna għax ġejja mit-tral u waslet fid-dinja mill-ġenituri bħalma ġejna aħna. Dik li bagħtiet u bqiet, dik li kellha taħdem u tħoss il-biż tal-ħajja għall-nas li qabisa tagħha bħala omm Alla irċeviet il-privileġġ singulari u fil-bidu ta' reżistenza tagħha tkun meħrusa bid-dub tan-niżel u fit-tmiem il-pellegrinaġġ tagħha fid-dinja ma tarax it-taħsir tal-qabar imma tiġi tibtella fis-sema bir-ruħ u l-ġisem. Kuti hekk Marija għallem San Ġwann Damaxxejn. Kien jeħtieġ illi dik li fit-twelin ta' bina żammet tramittiefsa x'kubita wara mewta żomm tramittiefes ġisima. Kien jeħtieġ illi dik li ġabet fiħdan bħala bina il-dan li ħalaq kollox ikollha l-amara tagħha magħna. U dik ir-raġun kollu illi Omna Marija konxja ta' dak li għamel magħha Alla mill-bilja tal-qalb tagħha tkanta is-setani għamel miegħi wejjeġ dwar. U bħala l-eqreb persuna lejn Ġesù fil-misteru tal-fidwa, wieħed għandu jistenna illi Marija tkun ukoll eqreb persuna lejn Ġesù fil-glorja tal-qawmien. U sew din hija t-tifkira tad-domma tat-tlob fis-sema ta' Marija. Tipprovju l-ewwel ta' Novembru tas-sena 1950. Il-Papa Piu XII bil-Bulla Munificentissimus Zeus xandar bħala domma ta' rasini it-tlob fis-sema ta' Marija. Oftik il-bulla li ħareġ il-Papa għalhekk nipproklamaw, niddikjaraw
unde definiști la Domnul, revelat minagla, il-Immaculata Omalla, Odeie Verge Maria, oare de tempe faita fulat, ci tu avuta pe gloria pe sema, per l'uomo come gli sei. Tutti il Papa mio nasce, atti di verità, e abbasata con le scritture, alla legge di scrittura mazza, Turina del Maria e persona ripio, fin momento, metà chiede di vetta e fituatana, fuori salito. Mintan, vihet, gli sofoni, e li hanno alcuno colle e ripio, anche per gloria dall'Aumino. Paramenec, le scrittura selle, del Maria pala, il Biblia, il grazia, l'impirca fosse innesa, espressioni li si condizira si ad acqua meta uite che pare sei Maria pala il mara e sirva ma Cristo custat un della fissema che farse lea in tradizione da Grizia chiene tua malla in fesa li e profetizza e tal li niet un nisgià da definire da Grizia al madurne sminiet e devozioni dal popolo d'Alla, salacharta sviniet, e di sviltaha l'Illonna Maria, e qui siamo affinta cieni le lembre delle scritture, e mauiecbet al profezia, e mhabra le stesse omna Maria, filania sabi adaha tal magnificat, meta ale, iva, menissa urbien, connesse ibda i sei yagli chiedi. O haja talage puti, leo l'antifona ispirata per l'Espirito Santo, che la toro scimpomme di sarbetta, e le biblia per fer, a siare le chine famme di la Maria, ombre per talla, smurte di là, chiedi a di, li emnet, li seh, un mamat, i ai di là, il fulei. O minna adafra, Maria Biblia per Spirito Santo, completa ferma, danno a te l'Elisabetta, milli completa e di là. Iva minissa con te, con l'Israel, ibda i sei ahli, chiedi. L'espressione uti, tava in cil piede, testa ti spiega, flima stati punti unire. Scidravi del tava manis, li foguiccio ti rifletti il haia da pace, serenità o anche cosia. Ecco quello che è in arso, lei le pitture, o lei le statue in posto delle statue ex avera da Santa Maria, foguiccia nesso narau, escoria, etiovia, quel di Natale. Iva ministra tutti, con le serie dai sei anni fini. Tutti hanno il cuore so e tocco il mano del Maria. Un imo del Maria a sci fini. O fini a lei. Dame un po' forte di rilvesta sapeva o tira il denaro più Santa Maria. O ti permetture mai. E le di rilvesta hai inferno virgio alto. E le proprio smalta quella, quella donna Micheia mi seba parrocci e dedicante il Madonna Assunta, ma proprio cosa che per sapere, e le malta quella, di che giornata è giornata speciale al malvincolla. Chienia, asmaunda malla, e smalla o falla. O da qua il ofotta fertana di che giornata, e la dice, denato malom li ha detto in connos e malerepet o in nu potelet proprio e la lisa le ha creato e le disse ma mai agi tazzirta la bar e mali un cui trasema per lo col Gisè. Sinta Gesù Cristo ultime da che è di oro malie l'attar in difficile da mai avere passione quattro che ma la posti la farcena alle loro حلوش قلب كون تتعوض امنو فلا وامنو في اول في الدار ده بالسيريا وعرفنا بوستيين لما كنشاك كون نيجي لكم
Seigneur, ayez compost, biche veinin kounien, tkounou miyay, intom, okol. Seigneur, ayez compost, immaner janeji, biche nohokkom miyay, biche ayez compost, biche tkounou miyay, veinin kounien, tkounou intom okol. Okol donmu, biche komprima l'klienta bena Maria, biklima, awni l'addeja tal-mulejn għaj sirbitni skont kelbek. Dik il-risposta lill-Anġlu ħejjiet lill-Ard il-post għal Alla. Bir-ruħ il-ġisem saret il-post għal Qis u fuq kollox fetħet it-triq għas-sema. Marija saret it-tempju ħaj fejn jammar Alla. U hekk Alla ġie oħod post għall-Bermin. Hawnhekk insemmi l-għareb Santu Missili għajdinna Marija qabel ma nislet il-mulej fil-ġur tagħha nislitu f'qalba. Fikli ieħor, Marija ħolqot wisa biżejjed fil-qalb tagħha fejn jammar il-mulej. U hekk saret it-tempju fejn Alla seta' jsir bniedem bħalna u jitwieled u jammar fostna. U tibomna Marija hija għinja, għax saret kompletament ir-ruħ il-ġisem u għaddejja il-post fejn jammar il-mulej. U l-għadin hija verità, Marija mhux biss tistedilna inħarsu lejha u nammirawha, mhux biss biex itribuha imma tħarisna u tmexxina fit-triq tas-sew. Turina kif nistgħu nkunu ħenin u kif nistgħu nsibu it-triq tas-sliem il-paċ. Kulti bil-ġdijt nisimaw il-klieb ispirat ta' Elisabetta, illi ġi konfermat Marija fil-kantiku tal-Magnificat. Xienja dik li jemnet li seħ kull-maba jgħidilha il-mulej. Elisabetta u tħarset lejn Marija bħala mara ta' fidi kbira falla. Fidi falla li deher fi Kristu. Alla u bniedem. U konvinzjoni sħiħa fil-kelma ispirata u miktuba fil-kolba mazza. Dak li għandha tfisser il-fidi tagħna ħuti. Il-fidi tagħna illi rridu nkunu nafuha mgħixuha bil-kelma tagħna. L-eżistenza tagħna m'għandhiex tfisser sempliċi tarif bħal kull tarif ieħor li kieku Alla ma kienx jeżisti ħajjitna kienet tkun tgħidha. Il-ġejjieni ma kienu kun ifisser xejn, imma l-fatt li Alla jeżisti ħajjitna tiddawwal u Murija fejn għandha tiegħu id-direzzjoni tagħha. Imma Marija ħuti bħala omna illi taf lill-wlieda Marija xorta ta' problemi u tfixkili tagħu fil-kantiku tal-Magnificat mhur ittenni il-ħina tal-mulej tinfirex kull żmien. Dawn li jibżgħu minnu, dan huwa klieb li forsi nafu spinnu li ma tantx inħobbu nisimgħu. Il-biża tal-Alla li donnu llum m'għadu xi doqqar minnejna, la ma nibżgħu minn ħadd. Nista' nis-sogra ngħid li lanqas qed nibżgħu minn Alla. Meta naraw kif il-mielek qed iġibruhu llum illi xejn mhu xejn, it-tajjeb ngħidulu ħażin. Il-ħażin ngħidulu tajjeb, irridu nimxu għax mal-kelma progress, imma l-progress qed ikun regress. Il-bniedem qed jinver, jew qed jiġkien. Ħuti attenti għal dan kif tkun bnejkom, aqraw, qaraw x'qed jiġri fid-dinja. Illi meta tara x'qed jiġri fid-dinja tibda tgħid imma l-bniedem, x'qed isir? Il-bniedem huwa l-bniedem maħluqx biha Alla. Jew qed isir il-kuntrarju, il-bniedem qed isir annimal. Il għaliex kultant kulti meta tisma' ċerti affarijiet, tibda tgħid lanqas l-annimal ma jagħmilhom imma l-bniedem jagħmilhom. Araw l-annimal kemm jieħu ħsieb tas-sar tiegħu. Imma l-bniedem li jasal biex jgħid dak li hemm ġo fija il-mara li huwa kapu lavur tal-ħolqien tasal biex tgħid jien. Dak ma rridux u dak irridu ngħidulkom
de lit fași optim. Hoti da ma ki sir tiza, jek da kolu li son imaginava, hala unitalla, fin Gesù alimna se ikulu misirna, ma nishan fin nipsa o minnu, imal bizatalla anta tfisse, il preoccupazioni, li andu ikolna, u li man manon zuj, millim kampatana le, figli mio. Il bizatalla, andu jizomna dejem attenti, illi dan li namlu e kun joġbu u jkun skont ir-rieda tiegħu, mhux l-egoiżmu tagħna, mhux jaqbilli, mhux ninkisser il-liġi tiegħu, mhux nemenda il-liġi tiegħu, allura inġiba taqbel għal dak li jaqbel ili. U hekk għamlet Marija, hawn il-qaddejja tal-mulej, ħaj isir minni mhux skont il-kelma tiegħi imma skont kellek fuq kollox kellha rażun tisqar. Iva minissa tuddim, un nisel jibda jisejjaħ li jimja. Anki l-inna u djomna Marija, trinna għenin, għax tiddobna, ħad inħallu fidejn għanna il-ċejjien dak kollu illi għanna rrekku, għax tinna kunu kontenti u nebnu illi għalla u dejjem rrekku. Uti, rridu nammezzu, illi ħajjibna hija taqtija kontinua kontra l-ħażel. U dak kollha li rridu l-beluna il-tip tal-Apokalissi jisemmi il-dragun il-limar għad u din il-mara li kienet sefilet biex kiftilet il-bina jibilu. Il-dragun jirrapprezenta l-qawit kolla tal-violenza fil-dinja illi bħal-dorno jidru tanza fido illi xejn ma jista jirbilu. Imma l-kelma tal-na turina li dawn il-qawit juħorġu nil-lifa il-għalix il-mara. Omna Marija, i aktar għawiju, għax għalla u aktar zaħtu. Kut jek nifmaċinaw ta' venerin. I kolna najn, li kuddim il-kattija ma' dragun tal-ħazem, li u tantar maħtu zaħtu, din il-mara li hija Marija, li hija l-Knisja, tider bħala, tizar maħta u nil-buħa, imma fil-realtà, għalla għat mutellit. Kim propju dan il-Papa Franġisku, illi f-diskorsi għal, tibżoġ mit-tibdil et-taraw fil-dinja ta' malwarbo, ta' toġ għalbo, imma fl-axħar mill-axħar, il-futur huwa fidejn Alla, u l-esperienza dejjem uriet, illi l-imħabba dejjem ħarġet rebbieħa fuq il-bibeda, fuq kollox il-paċi jgħar rebbieħa, u l-iżżomm il-bidem il-bidem tiegħi, għax qalbu jammar Alla. Nittem dan il-sir tijen. Ta' dan il-tini jumru ta' trijija għal-festa ta' Omna Marija Mtella bis-sema, il-ruħu il-ġisem, il-klim sabiet ta' poeta nazzjonali l-Ungarja. Il-fer tija min jgħadir. Xin rajtu il-mew rabbir, dom il-sejjen l-akbar zbir, il-tabliben li tam il-qablejn. Ħajna ġdida, il-qablalna, jizgur għaxtinna teħritna dik il-mewt li t-irriz minna l-azmaralu li jinti rbaħ o Marija. Terbi graċjuza, inti l-om li sien gloruza, inti l-bint, inti la russa tal imħazza trinità. Mela lilek o Marija, għala nagħmlu mill-fuħrija, sabiex miegħek inhemm imen imen imenija. Niġu zbuk l-eternità, reġina tal-paċi, itlo għal-jumma. Kifu nifraħħar Jesu Kristu.